Ġie infassal taħriġ speċifiku għal membri eletti u amministrattivi tal-Kunsilli Lokali fosthom sindki, viċi sindki, kunsilliera u segretarji eżekuttivi dan tħabbar mis-segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċifelli waqt konferenza imtella mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Dan it-taħriġ kontinwu jirrelata direttament mal-irwol tal-individwi u jindirizza l-għanijiet fil-viżjoni strateġika nazzjonali għall-Gvern Lokali. Is-segretarju parlamentari spjegat li permezz ta' Training Needs Analysis ġew identifikati ċertu ħiliet li hemm bżonn aktar taħriġ dwarhom u bekk ġie mfassal taħriġ li se jgħin lil min jaħdem fil-Kunsilli Lokali. Isaħqet li dan it-taħriġ waqt li se jkompli jikkumplimenta u jtejjeb il-ħiliet tal-ħaddiema se jolli il-livell tas-servizz li jingħata mill-Kunsilli Lokali. Il-viżjoni strateġika tal-Gvern Lokali titkellem dwar l-importanza ta' taħriġ kontinwu fil-qasam tal-Gvern Lokali. Għaldaqstant id-Diviżjoni tal-Gvern Lokali ħadet ħsieb li jsir Training Needs Analysis sabiex is-segretarji eżekuttivi u dawk eletti fil-Kunsilli Lokali jiġi mfassal taħriġ għalihom skont il-bżonnijiet sabiex inkomplu insaħħu dan il-qasam tal-Gvern Lokali. Din il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mid-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Kunsilli Lokali Emil Vassallo.